Kien ġuvni mimli b'talent u enerġija u sentejnilu neħħa ħajtu meta kellu biss 17-il sena. Il-missier David Sammut qal li għadu sa issa iħoss li seta' għamel aktar biex forsi ibnu Diego kien jibqa' ħaj, pjena li se jibqa' jġorr għal ħajtu kollha. Għaxina ħossni bħala missier fallejt li nsalva l-ibni. Illum il-ġurnata nibdajt bħala ġenitur u mbagħad wara li jsir is-suċidu bdajt ma kieku għamiltek u kieku għamiltek. David qal li s-sintomi ta' ibnu induna bihom meta kien jgħidlu li toħossu mdejja minn filgħodu sa filgħaxija. Beda jingħala fien nifsu, beda jżomm qisu ħafna sigriti. Dik l-ewwel ħaġa li bdejn innota jien, dik ħafna qabel ma rajtu li daħal f'depressjoni, beda jingħala fien nifsu. Ġi s-solitudni beda jingħala fiha. Li dik hija waħda mill-każijiet millum il-ġurnata għalfejn nemmen li s-suċidi qegħdin isiru ħabba s-solitudni. Qal li bħala missier għamel milli seta' biex jifhem l-uġigħ ta' ibnu. Seta' kienet li ta' filgħodu għax jekk kelli mmur nifittxu mort tfittxu. Kien hemm telefon number ċempillu għal jista' inċempel. Mmur dak il-meeting għal jista' kont immur. Ma kien hemmx bieb, ma kien hemmx post fejn ma mortx u għamil dak kollu li stajt. Ngħidilhom jiena biex kull sitwazzjoni, kull opportunità li għandhom jieħduha u xejn ma jieħdu xejn for granted. Qal li issa li miet ibnu l-unika ħaġa li jista' jagħmel li jimbotta biex isir il-ġid f'dawn is-sitwazzjonijiet. L-affarijiet nemmen li ħajnbidlu, nemmen li ħajjimxu quddiem. Għandna aktar bżonn nies li jitkellmu, iktar ma nuru s-sitwazzjoni kemm hija kbira u gravi, iktar nġibuha li hija serja. U fl-istess ħin hija komuni. Min għandu bżonn appoġġ f'sitwazzjonijiet ta' saħħa mentali hemm in-numru 24 siegħa kuljum 179 li hu bla ħlas. Is-servizz online bla ħlas u offrut il-ħin kollu kellimni.com u l-linja 1579.